Taħt Gvern Nazzjonalista sena wara sena, il-budgets dejjem kienu jnaqsu t-taxxi. Bekk il-familji Maltin u Għawċin kienu jistennew il-budgets biex jaraw x'taxxi ser jonqsu. Dan kien id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret wara tweġiba għal budget li huwa stess ippreżenta fil-Parlament. Dejjem anzi kienu budgets illi inaqsu it-taxxi, aħna gvern illi daħħalna fil-vokabularju Malti l-idea ta' tnaqqis fit-taxxi u li tistenna tnaqqis fit-taxxi kull darba illi jkun hemm il-budget. Huwa sostna dan minkejja li taħt gvernijiet nazzjonalisti, il-familji Maltin u Għawċin raw żidiet sostanzjali kemm fir-rata tal-VAT, tal-income tax, it-taxxa ta' reġistrazzjoni, kif ukoll sabu ma' wiċċhom żidiet fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. F'konferenza tal-aħbarijiet iddominata minn negattività, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil wasal biex qal li fl-ewwel 8 xhur tiegħu dan il-gvern falla għal kollox. Semmejt ukoll il-kwistjoni tas-serjetà. U għawek fejn il-gvern fl-ewwel 8 xhur falla għal kollox. Ta' minkejja li gvern laburista tul il-ftit xhur li ilu fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż laħaq ftehim ma' numru ta' entitajiet internazzjonali fosthom mat-tieni l-akbar ekonomija tad-dinja iċ-Ċina. Ftehim ukoll mal-Amerika, mal-Libja, mal-Italja, mal-Greċja, mal-Kuwait kif ukoll mal-Iżrael fost oħrajn. Gvern Laburista semma leħen pajjiżna wkoll fl-Unjoni Ewropea fejn irnexxielu jingħaqad ma' bosta pajjiżi oħra sabiex iħeġġu lill-Unjoni Ewropea tieħu azzjoni fir-rigward tal-immigrazzjoni illegali. Dan il-gvern ser iraħħas ukoll il-kontijiet ta' dawl u l-ilma kif ukoll ippreżenta roħs fl-income tax. Fil-fatt kien hemm numru ta' miżuri li anke l-kap tal-Oppożizzjoni stess qal li huma tajbin tant li ried il-mertu tagħhom. Jiġifieri la il-budget kien tajjeb, xi ftit tal-mertu jista' jieħdu wkoll il-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li Simon Busuttil jaqbel ma' bosta msieħba soċjali u jgħid li dan huwa budget tajjeb u xorta għażel li jagħmel diskors negattiv għall-aħħar u kompla bil-kampanja ta' biża li adotta il-Partit Nazzjonalista.